Ġurnata speċjali, ġurnata mhux tas-soltu għall-iskola tagħkom, spjegalna ftit x'ġaralu. Mela bħallum ġiet id-dukessa, żurna fl-iskola, kienet esperjenza memorabbli kemm għalina, kemm għat-tfal, kemm għall-ġenituri, kienna ħafna tħejjijiet, kienet xi ħaġa mhux tal-lum biss, kien hemm xi ħaġa kienet vera sabiħa. U llum ilqajnija fl-iskola fej kien hemm ċertu attivitajiet taqra miegħi, kien hemm il-lezzjoni taqra miegħi, u mbagħad id-dukessa kien hemm xi stations li daret magħhom fuq il-Commonwealth, kienu qed jagħmlu affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Commonwealth, u mbagħad talajnija fil-ħol fej ukoll rat xi play ta' tradizzjonijiet Maltin, ta' xi logħob, u dak bażikament, ġifieri ma kienet xi ħaġa vera sabiħa. Ħirġa mill-iskola rajniha ddaħħana hekk xi ħaġa li nimmaġina apprezzat ħafna, x'kienu l-kummenti tagħha? Apprezzat ħafna li kien li l-għajnija fl-iskola, infatti ħadet bidejn ħafna anka tfal, titkellem ħafna li tfal ħadu gost ukoll, kienet xi ħaġa vera niżlet eżatt emozjonanti.